Il-benefiċċji soċjali għandhom ikunu hemm għal min għandu bżonn l-għajnuna. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li l-għan tal-Gvern huwa li jitnaqqsu d-dipendenzi u jinħolqu l-opportunitajiet. Ħanatu aktar benefiċċji lil min għandu bżonn, lil min hu marit, lil min ma jiflaħx, lil min ma jistax jsib xogħol, nagħtu kemm hemm bżonn. Imma min jisraq mhux ħajsib kien. Forsi jsib kien fl-oppożizzjoni, merħba bih, imma hekk mhuwiex ħajkun qiegħed jsib kien. Muscat irrimarka kif l-isforz tal-Gvern li jippremja l-bżulija ma jidhirx li kien apprezzat mill-kap tal-Oppożizzjoni. Muscat fakkar kif Busuttil naqas milli jagħmel referenza wkoll għal familji b'mod speċjali għaż-żgħażagħ, l-ommijiet u l-anzjani. Il-Gvern ħaseb f'dawn in-nies fil-baġit permezz tar-roħs fil-kontijiet tad-dawlu lil mal-familji, żieda fil-maternity leave għall-ommijiet u titjib fil-pensjonijiet tal-anzjani permezz ta' diversi għotjiet u inċentivi. Il-ħidma tal-Gvern favur iż-żgħażagħ diġà tħalli riżultati tanġibbli, tnaqqis ta' 30% fir-rata tal-qatt fost iż-żgħażagħ tul din is-sena. Il-qasam tal-edukazzjoni ra żieda fl-allokazzjoni u 9,000 familja se jirċievu bonus marbut mal-attendenza ta' wliedhom l-iskola. Aħna min-naħa tagħna nemmnu li l-edukazzjoni hija ċ-ċavetta tal-mobilità soċjali ta' dan il-pajjiż. Qed ninvestu aktar. Żidna n-nefqa tagħna fl-edukazzjoni għas-sena d-dieħla b'41 miljun euro ieħor. B'ottimizmu qed nagħmlu ħdan, b'ottimizmu. U qed nieħdu passi bla preċedent. Joseph Muscat irrefera l-istipendji tal-istudenti li se jerġgħu jiżdiedu u li mis-sena d-dieħla dawn mhux se jibqgħu jkunu ntaxxati. Dwar il-qasam tas-saħħa Joseph Muscat tkellem dwar l-ikbar problemi li affaċċjaw in-nies u li l-Gvern qed jindirizza. Il-Prim Ministru wera kif mill-bidu tal-leġislatura l-hawn uħud mill-listi ta' stennija ta' Mater Dei naqsu biktar minn nofs jew inqataw kompletament. Affarijiet oħra wasalna. Pereżempju, l-MRI ewritna waiting list ta' 18-il xahar, issa il-waiting list minn 18-il xahar niżlet għal 5 xhur. Fil-katarretti minn 26 xahar niżżilnija għal 12-il xahar. L-ECG minn waiting list ta' 33 xahar niżżilnija għal 11-il xahar. L-angiograms kont tistenna 6 xhur, illum tmur u tinqedda m'għadekx tistenna fuq l-angiograms. U ħankunu qegħdin naħdmu aktar. Dan fil-waqt li l-mediċini out of stock naqsu minn 130 għal 5. Muscat irrefera wkoll għal ftehim ta' proġett pilota sabiex jibdew jitqasmu l-mediċini fid-djar lill-anzjani ta' aktar minn 75 sena fil-lokalitajiet ta' Raħal Ġdid u r-Rabat.